Għaddiet sena oħra u l-weda ta' villaġġ tal-Karnival reġgħet taret mar-riħ. F'Ottubru tas-sena li għaddiet il-Prim Ministru kien qal fil-Parlament li l-Gvern qiegħed jaħdem fuq pjanti għal struttura f'Kordin biex tintuża minn dawk li jibnu l-karrijiet tal-Karnival. Madankollu wasal karnival ieħor u d-dilettanti qed jibżgħu li sena xogħol se jsirilhom suf. Bejn minħabba l-maltemp u anke l-fatt li uħud minnhom baqgħu mingħajr imħażen. Xina ġew maħażenaw imma ħadd ieħor hemm barra l-elementi nitolbu anzi biex tihom ċans anke lilhom jaħdmu mhux aħna biss. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat flimkien mal-kelliem Laburista Owen Bonnici żaru l-mħażen tad-dilettanti tal-Karnival u ma tkellmu magħhom dwar ħidmiethom kif ukoll dwar id-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom minn sena l-oħra. Għaddiet sena u għal darb'oħra il-kunċett ta' Carnival Village li ġie mwiegħed fil-elezzjoni li għaddiet fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista għadha ma seħħitx. Aħna nemmnu illi dan il-Carnival Village huwa l-inqas ħaġa nistgħu nagħtu lura li dawn id-dilettanti biex ngħidulhom grazzi tax-xogħol li qed jagħmlu. Għal darb'oħra għaddiet sena oħra u dan il-villaġġ għadu ma ġiex fis-seħħ.